Il-ġonna tal-argot tifil-furja għana tina ta' udera ġdida, izdal tir-rispetta l-istatu oriġinali u storiku taħħom. Dan bi proġett 4 miljon euro li beda fl-axħar ta' Marzu li jinsab fil-reba fazi tijaw. Waqt żjara fuq il-post spjega dwar l-għanijiet tal-proġett il-perit Rodrik Spiteri. Għal numru ta' żnien kien sfortunatament mitlu u kienet qed issir ħsara anki minħabba li ruq tas-siġar li jibdew jinbuttaw l-pavimentar. Fl-aħħar mill-aħħar qed isir xogħol anki ta' restawr madwar il-ġonna tal-argotti, jiġifieri s-sur li dawru l-argotti qed isir restawr tagħhom ukoll, illi wkoll kienet issir qed issir ħsara permezz tas-siġar li jinsabu fuq il-ġni tal-argotti. Allora dan ix-xogħol apparti li qed ikun li ħajservi ta' pulmun kif qed tajjeb inti għan-nies tal-madwar, ħajkun qed iservi ta' restawr għal patrimonju storiku illi għandna kemm trid f'madwar il-pajjiż. Waqt żjar il-Ministru José Herrera għamel il-proġett kien spjegat kif din il-fażi tinkludi wkoll installazzjoni ta' kameras ta' CCTV, sistema tal-ilma, Wi-Fi b'xejn u faċilitajiet ta' public convenience. Iżda mhux biss. Bħalissa qed isiru pjanijiet ukoll biex naraw kif nistgħu naqdu ż-żewġ ġonna għax tajjeb ngħidu li taħt l-argotti hemm ġnien San Filippu li qed eżatt taħt dan il-ġnien bħalissa li jsir restawr tal-ħitan ta' madwar il-ġnien San Filippu wkoll huwa parti minn dan il-proġett li qed isir bħalissa u l-pjanijiet tagħna huma li jinħareġ tender u ssir se jħall interess ukoll biex dan il-ġnien ta' San Filippu wkoll jiġi restawrat bħal meta jsiraw fuq fl-argotti. Il-Ministru Herrera qal li proġetti bħal dawn huma mill-viżjoni tal-Partit Laburista fil-qasam ambjentali u li dan huwa wieħed minn sensielat ta' proġetti. Fuq kollox qal li jista' l-isfida hija li dawn il-ġonna jinżammu f'istat tajjeb. Għalhekk bħalissa hemm il-ħsieb għall-Aġenzija Ġdida li se tkun responsabbli għall-ħarsin tal-parks u l-ġonna f'pajjiżna.